Għaddiet sena minn mindu maltempata qawwija mill-Majistral tat id-daqqa tal-mewt li t-tieqa ta' Dwejra, waħda mill-isbaħ ġawar naturali li kellha l-Gżira Wċija. Kien l-ħabta t-disa ta' filgħodu li l-aħbar dwiet ma' Malta Għawdex kollu malli feċ l-ewwel ritratt tas-sit fid-Dwejra mingħajr it-tieqa li kienet kalamita għal eluf kbar ta' Maltin u turisti li jżuru Għawdex. L-aħbar ġriet ukoll fil-midja internazzjonali li l-koll irrapportaw dwar il-waqgħa totali ta' twieqa ta' Dwejra li wara li fformat fil-blad b'mod naturali fuq medda teluf ta' snin, bdiet kull ma jmur titmermer sakemm ma felħitx aktar li rieħ qawwija u l-baħar qawwi li jaħkem il din iż-żona. Feluq is-sena mit-tiġrif tal-Azure Window kif kienet ukoll magħrufa, il-Ministeru għal Għawdex ħabbar programm ta' attivitajiet edukattivi bil-għan li jkabbar l-arfien dwar iż-żona tal-madwar li jagħmel parti mis-sit Natura 2000. Żona li għalkemm minn waħda ma jistuża b'tieqa li kienet tirkonoxxuta internazzjonalment, spiċċat waħda li ħallet vojt kbir, xorta waħda għandha x'toffri. Il-Ministeru qal li l-ħadd li ġej se jittellaw numru ta' attivitajiet edukattivi dwar il-wirt ambjentali ta' Dwejra u jekk it-temp jippermetti se jtellgħu wkoll bosta attivitajiet fuq il-baħar. Il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwan annotat kif bħal f'kull sitwazzjoni oħra, il-Gvern jinsab kommess li jibdel it-telfa ta' dan il-ġojjel f'opportunità. Il-Gvern ħass li kellu jibda jwettaq l-impenn importanti tal-manifest elettorali tal-ħolqien ta' Dwejra Opportunity Fund li permezz tiegħu allura minn sfida minn telfa il-Gvern irid joħloq opportunità ta' crowdfunding biex inkunu nistgħu niffinanzjaw proġetti relatati mal-wirt kulturali. L-abbozz ta' liġi qed jiġi ffinalizzat biex fil-ġranet li ġejjin jitressaq fil-Parlament.